Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà għalli fl-aħħar snin rajna evoluzzjoni sieħa fil-kriminalità f'Malta. Għalli waqt li fl-2004 96% tal-kriminalità kienet issir fit-triq, is-sena l-oħra 40% tar-reati saru fid-djar u kienu jinkludu reati ta' violenza domestika, cybercrime u frodi online. Intervistat minn TVM News, is-Sur Gafà għalli u għalhekk li fl-aħħar snin il-Korp tal-Pulizija saħħaħ fost l-oħrajn l-Economic Crimes Unit li minn 30 uffiċjal illum huwa l-ikbar Dipartiment speċjalizzat fil-korp b'madwar mitruħ għalli l-istess jingħata Cybercrime Unit li tripla l-ammont ta' uffiċjali li qed jaħdmu fuq reati li jsiru fuq il-kompjuter bħal hacking. Il-Kummissarju tal-Pulizija għalli minkejja bosta sfidi fosthom dik ta' popolazzjoni dejjem tikber, diversità akbar u rekord fit-turiżmu, il-korp qed jirnexxielu jrażżan ir-rata tal-kriminalità tradizzjonali b'intelligence-led policing u aktar analiżi fost affarijiet oħra. Is-serq is-sena oħra kien ta' madwar 4700. 20 sena ilu fl-2004, is-serq f'pajjiżna kien jeċċedi 11,000. Mela s-sena oħra kellna rata ta' serq li hija madwar 40% ta' rata ta' serq 20 sena ilu. L-istess jekk nitkellmu fuq l-armed robberies, il-hold-ups. Is-sena oħra kellna madwar 30 rapport ta' armed robbery, 20 sena ilu kellna il-fuq minn 60. In-nofs allura. Għalli bl-ebda mod ma jrid ifisser li l-korp qed isolvi l-problemi kollha, iżda sostna li waqt li l-korp qed jirnexxielu jrażżan il-kriminalità tradizzjonali, ftit li xejn għandu kontroll ta' dak li qed jagħmlu n-nies online u l-uniku kontroll li għandu u li jsaħħaħ il-prevenzjoni. Intant f'qudiesa bħala ringrazzjament tal-210 anniversarju mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija, Monsignor Arċisqof Charles Scicluna għamel referenza l-Evanġelu tal-jum meta Ġesu xebbaħ lid-dixxipli ma ngħadx qalb lil pup li huma mibgħuta f'ambjenti ostili u mhux faċli. L-Arċisqof għadda lil korp żewġ pariri li Ġesu tal id-dixxipli biex ikunu għaqlin u safjin. Waqt li ma jaħbix minnhom id-diffikultà tal-missjoni li għandhom, qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lil pup u nistgħu ngħidu min qiegħed jiġġieled il-kriminalità u l-korruzzjoni u l-abbuż tal-poter u għamibot bħal naċ qalb lil pup, lilkom kuraġġ waqt li nesprimi il-gratitudni ta' kull wieħed u waħda minna għax-xogħol kollu tajjeb li jsir. L-Arċisqof qal li min ikun rett m'għandux għax jistħi jew jinkwita u talab li l-korp qatt ma joqsu l-mezzi mill-istat biex jagħmel dmiru għal li dawn huma ħaddiema li għatu servizz imprezzabbli lis-soċjetà u għalhekk irringrazzjahom f'isem il-Knisja tal-kooperazzjoni li dejjem sabet minn għandhom, temm billi għamlilhom il-kuraġġ fit-twettiq ta' dmirijietom.